Nhar it-tnejn il-Gvern se jippreżenta white paper dwar il-finanzjament tal-partiti. Dan bilan li tiżdied it-trasparenza b'regoli ċari li jorbtu kemm il-partiti kif ukoll il-kandidati tagħhom. Trasparenza u ġustizzja li l-Gvern beda jaħdem fuqhom sa mill-bidunet ta' din il-leġislatura permezz tal-Whistleblower Act u l-liġi biex titneħħa l-preskrizzjoni fuq il-politiċi. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Konferenza Ġenerali 2014. Issa għada ħanimxu għat-tielet pass. Għada ħankun qegħdin nippubblikaw il-white paper dwar il-finanzjament tal-partiti illi permezz tiegħu rridu naraw u nidħlu kif jaħdmu u jiffinanzjaw ruhom il-partiti politiċi f'Malta. Il-Prim Ministru saħaq li dan il-Gvern b'enerġija u mingħajr sens ta' inferjorità qiegħed jaħdem biex jagħmel il-bidliet li jxraqlu l-pajjiż. Għedna li ħarraħsu l-kontijiet tad-dawl u qed irraħsuhom, għedna li ħanatu iċ-child care b'xejn u ħankun qegħdin nagħtuh, għedna li ħankun qegħdin nagħtu l-VAT lura lil min ħallasa żejda u ħankun qegħdin nagħmluha. Simon Busuttil wet li jiftaħ kafetterija għadu ma xtarax magna tal-kafè. Dik hija d-differenza bażika bejn iż-żewġ naħat. Dwar it-trasport pubbliku saħaq li mingħajr ħela ta' flus il-Gvern tkellem mal-Kunsilli Lokali u għalkemm mhux perfetti, ir-rotot il-ġodda huma sinjal pożittiv lejn titjib fis-sistema. Kif ukoll tranġat is-sitwazzjoni diskriminatorja fejn in-nollijiet tal-linja kienu qed ikunu ogħla l-barranin, sitwazzjoni li ġibdet l-attenzjoni dwarha il-Kummissjoni Ewropea. Qal ukoll li mhuwiex sew li l-gwardjani lokali jkunu inċentivati li jagħtu iżjed multi għaliex jitħallsu bil-commission, imma għandhom jingħataw dinjità u jkunu mħarġa bilan li jservu ta' edukazzjoni għaċ-ċittadin u żied jgħid li l-flus li jidħlu minn din is-sistema għandhom ikunu ta' iktar appoġġ għall-kunsilli lokali. Ħareġ biċ-ċar l-interess tal-Gvern lejn il-Gżira Uċija, Gvern li se jkompli jaħdem biex jiġu offruti inċentivi oħra u jittellaw attivitajiet biex jinġibed iktar investiment f'għawdex. Dan barra ħidma s-sostenibilità tal-GoZo Channel, il-possibilità ta' fast ferries, il-permanent link u l-programmi ta' xogħol li bihom f'għawdex se jinħolqu ma' 300 impjieg ġdid. Il-Prim Ministru sostna li Knisja aċċettat is-sitwazzjoni ta' separazzjoni bejn Knisja u Stat f'każi tal-annullament ta' żwieġ, u għaldaqstant il-Prim Ministru Muscat staqsa kif għal 20 sena il-Gvern preċedenti ma ndirizzax din il-kwistjoni. Semma wkoll kif se jiddaħħal is-suġġett tal-etika fl-iskejjel biex tfal li ma jattendux lezzjonijiet tar-reliġjon ikunu jistgħu jitalmu dwar prinċipji li jagħmluk ċittadin tajjeb irrelevanti mir-reliġjon li tħaddan. Il-pass lejn sistema koedukattiva fl-iskejjel tfisser pass lejn l-aqwa prattiċi Ewropej u se tkompli ssir konsultazzjoni bħal fil-każ tat-tablets biex jittieħdu l-aqwa deċiżjonijiet għall-istudenti Maltin. Dwar l-Unjoni Ċivili saħaq li l-Partit Laburista mill-bidunet wera li kien favur li persuni tal-istess sess ikollhom id-dritt li jidħlu f'kuntratt li jorbothom flimkien għal xekk jgħid il-prinċipju tal-ugwaljanza. Dwar l-immigrazzjoni b'attitudni ta' sħab u mhux ta' tallaba, għal kontrarju tal-Gvern preċedenti, Gvern Laburista laħaq ftehim li jorbot. Fil-qasam tas-saħħa l-Gvern laħaq ftehimiet mal-Iżrael u l-Italja u qed jaħdem biex isolvi l-problema kemm għalissa kif ukoll għall-futur. U aħna imxejna biex numru ta' abbużi li kienu identifikati fil-rapport John Dalli tajna istruzzjonijiet u tgħaddew rapporti lill pulizija fejn qed nitolbu lill pulizija tinvestiga lil persuni u s-sistemi li permezz tagħhom qed jinsterqu mijiet eluf ta' liri minn flus il-poplu fis-sistema tas-saħħa. Minkejja il-Gvern ħoloq iktar minn 5,000 impjieg sostna li dan għadu mhux biżżejjed u trid titkompli l-ħidma biex inħolqu iżjed impjiegi ta' kwalità anke permezz